Nixtieq ngħid lit-tfal li l-poplu Malti u Awċi ħajkun magħkom kif dejjem kien u jiena konvinta li l-poplu ħajkompli jgħin biex bil-fondi miġbura jinxtara l-apparat neċessarju għat-tfal li jbatu minn kundizzjonijiet differenti. Kien dan il-messaġġ li waslet il-President Emeritus Mary Louise Coleiro Preca ftit qabel ma ingħata bidu għal maratona blisem għat-tfal kollha. Maratona ta' 12 sija organizzata minn The Malta Trust Foundation. Għal sena oħra lan ta' din il-maratona huwa li tipprovdi apparat apposta li litteralment ibiddel il-ħajja ta' tfal. Il-Malta Trust Foundation twafqet fl-2015 mill-eċċellenza tagħha Mary Louise Coleiro Preca bil-għan li tajn u tagħti sapport lill-individwi li għadhom żgħar fl-età li jkunu għaddejjin minn sitwazzjonijiet partikolari. Matul din il-maratona li bdiet f'nofsinhar se tkun qed tintwera l-ħidma li tagħmel il-Malta Trust Foundation kif ukoll diversi intervisti emozjonanti ma' tfal li jibbenefikaw minn din il-fondazzjoni. Intervisti li huma prova ċara ta' kemm din il-maratona għenet lil dawn it-tfal permezz ta' apparat li bidlilhom ħajjithom. Il-maratona qed tixxandar fuq l-istazzjonijiet ewlenin kollha fosthom Net Television.